Żjara illi kellu l-Ministru Joe Mizzi fi Sqallija qed tqajjem bosta mistoqsijiet wara li r-Reġjun ta' Sqallija ħabbar li fil-laqat il-President Nello Musumeci għamel pressjoni sabiex tinfetaħ rotta oħra bl-ajru bejn Trapani u Malta. Fil-fatt kemm il-medja Taljana u anke r-Reġjun stess qed jgħidu li l-laqat bejn Joe Mizzi u l-President tar-Reġjun Nello Musumeci iffukaw l-aktar fuq l-importanza li Mizzi għamel pressjoni mal-Ministru Jien Borġ sabiex tinfetaħ din ir-rotta ġdida bl-ajru bejn Malta u Sqallija. Iżda b'sorpriża għal bosta dan il-fatt imkien ma semma fl-istqarrija uffiċjali li ħareġ il-Gvern Malti, anzi Kastilja għażlet li żeffen fin-nofs il-pipeline tal-gass. Fil-fatt skont Joe Mizzi fil-laqgħa ġew diskussi diversi temi ta' interess bilaterali u insista li kien hemm referenza speċjali għal progress fuq il-proġett tal-pipeline tal-gass bejn iż-żewġ gżejjer, xi ħaġa li skont ir-Reġjun ta' Sqallija qatt ma semmiet mill-President Nello Musumeci. F'Novembru li għadda Joe Mizzi kien wiegħed illi dan il-proġett tal-pipeline tal-gass se jibda fi żmien sentejn u se jaqgħad lil Malta maġela fi Sqallija b'investiment ta' 350 miljun euro, proġett illi ilu 6 snin fuq l-iskaffa. Il-Ministru għall-Enerġija kien mistieden mir-Reġjun ta' Sqallija sabiex jindirizza workshop dwar l-ilma u l-enerġija u fit-tmiem din iż-żjara u jingħata tifkira taċ-ċeramika.